L-oppożizzjoni se tkun hemm dejjem maquda biex flimkien mal-gvern tissalvagwardja l-interess ta' pajjiżna. Iddikjara dan il-kap tal-oppożizzjoni Adrian Delija wara stqarrija ministerjali fuq il-kwistjoni tal-bastiment Aquarius illi saret mill-Prim Ministru Joseph Muscat fil-Parlament. Fuq issues ta' materja nazzjonali, mhux biss ħankunu qegħdin mal-gvern biex niddefendu l-interess nazzjonali, imma ħankunu attivi wkoll fl-Ewropa ħalli l-obbligi mbagħad tal-Unjoni Ewropea, ta' pajjiżi Ewropej li huma ikbar minna, li għandhom risorsi ħafna ikbar minn tagħna, ma jistgħux joqogħdu bil-qiegħda u ma jagħmlu xejn. Adrian Delija qal li fi kwistjonijiet bħal dawn l-oppożizzjoni trid tara li jkun hemm ħarsien tas-salvagwardja, dinjità u ħajja tal-persuni imma wkoll osservanza tal-liġijiet internazzjonali kif għamlet Malta f'dan il-każ. Fil-fatt matul din il-kwistjoni pajjiżna kien disponibbli li jekk ikun hemm każi mediċi urġenti toffri kull għajnuna possibbli u wara li kien hemm deċiżjoni li dawn jitbagħtu lejn Spanja saħansitra bat provvisti ġodda lejn il-bastiment. Madankollu ma ntlaqgħux f'Malta għaliex dawn l-immigranti kienu salvati fi bħra Libjani u salvati b'ħidma minn bastimenti Taljani. Fl-istess waqt Adrian Delija sellem lill-uffiċjali Maltin kollha li jaħdmu bla qiegħda u xi kultant jissugraw ħafna biex isalvaw ħajjet ħaddieħor. Il-Prim Ministru Joseph Muscat faħħar lill-oppożizzjoni li ddikjara li matul din il-kwistjoni kollha kienet solidali u kien hemm kooperazzjoni sħiħa b'risq pajjiżna. Muscat fisser din bħala kwistjoni Ewropea u qal li minkejja kollox il-Gvern Malti se jaħdem biex ikollu l-aqwa relazzjoni mal-Italja u l-Gvern Taljan.